Rajt Libja differenti, Libja aktar stabli. Dan kien is-sentiment li bieħ iddeskriva żjara tiegħu fil-Libja l-Prim-Ministru Mexxej Laburista Roberta Bela waqt intervista fuq One Radio it-tlieta filgħodu. Il-Prim-Ministru qal dan hekk kif sostna li l-istabbilta hija kruċjali għall-Mediterran u Ewropa b'saħħitha. Libjani ħarsu lej pajjiżna b'mod speċjali kif aħna nħarsu lejhom. U dik hija relazzjoni li rridu nikkultivawha hemm ħafna u ħafna potenzjal li rridu nikkultivaw ħnibżgħu għalih. U inkomplu nsaħħu relazzjoni b'saħħitha li teżisti. Il-Prim-Ministru spjegaw koll waqt id-diskussjonijiet fil-Libja nitmessu koll is-suġġett tal-immigrazzjoni e kif ġie spjegat kif il-Libja hija wkoll vittma ta' din il-kwistjoni. Dr. Bela sostna li din is-sitwazzjoni hija waħda fluwida f'pajjiżna u li tista' tinbidel mill-lejl għal nar. Huwa sostna l-prinċipju ewlieni tal-Gvern fuq dan is-suġġett minkejja l-pressjonijiet minn min suppost jaħjar. Il-politika tagħna hija li pajjiżna ma jiflaħx iżjed pressjonijiet ta' migrazzjoni irregolari. Erfajna biżejjed, erfajna fi proporzjon ħafna u ħafna kbar milli refaw pajjiżi oħrajn membri fl-Unjoni Ewropea, għal daqstant hemmhekk dik hija l-politika tagħna. Il-Prim-Ministru appella wkoll għall-isforz koordinat mill-Unjoni Ewropea b'mod konkret. B'mod konkret issa rridu nitkellmu. Il-prinċipji qegħdin hemm u s-soluzzjonijiet qegħdin hemmhekk ukoll. M'hemm xi wieħed jitkellem iżjed issa azzjoni konkreta dak li wieħed irid jara. Intant il-Prim-Ministru tkellem ukoll dwar ir-riformi li baqa' jwettaq Gvern Laburista fl-aħħar xhur minkejja l-pandemija. Fost oħrajn Dr. Bela tkellem dwar il-white paper għall-użu responsabbli tal-kannabis li tnediet fl-aħħar jiem. Fuq dan is-suġġett il-Prim-Ministru qal il-Gvern fehem ir-realtà tal-lum u b'hekk ma beżax imur għat-triq tal-bidla. Wa spjega wkoll kif wieħed mill-għanijiet ta' din ir-riforma hija li teqret issu illegali. Aħna l-lan tagħna wieħed mill-għanijiet ewlenin huwa li l-black market kemm jista' jkun irduh. Mela inti se tkollok dilemma li x'għandek sitwazzjoni fejn sa 7 grammi jista' jkollok u tista' tikkultiva. Imma m'għandek sors minn fejn tixtri u hemmhekk illi dassiġġimat huma kruċjali anke sabiex iniedu studju u niffinalizzaw studji biex jiggwidawna dwar dan il-punt ta' minn fejn wieħed se jkun jista' jixtri b'mod legali. Imma fl-aħħar mill-aħħar dawn huma riformi li tagħmilhom għax ikollok il-kuraġġ għax tkun sensittiv lejn ir-realtajiet tas-soċjetà tagħna u ma tibżax taffronthom il-bidliet.